Inċident li seħħ tard it-tlieta filgħaxija seta' kellu konsegwenzi fermar wara li ċedew 3 galleriji mimma binja ta' appartamenti Futiline. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija fit-triq is-Silla meta ċediet gallerija fit-tielet sular u kaxkret magħha l-galleriji taż-żewġ sulari ta' taħt. Magħhom tqaċċtu wkoll il-wires tad-dawl. Residenti qalu ma' One News li mal-waqgħa tal-galleriji semgħu ħoss enormi u l-art titriet. Irrakkontaw li jekk kif xirfu l-barra mill-galleriji tagħhom sabu ma' wiċċhom xena ta' tkexkix. Għaxi 8:30 kien nara television bil-kwit, noqgħod wara u bdew nisimgħu blum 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 blum. U ħriġna kollha, ta' triq kollha ħriġna. Fis-seba' hija laqgħet tal-ħanut, il-mara tiegħi fis-seba' kienet kemm ħirġa minn għandu. Imnalla kien dak il-ħin tal-silent hours, ngħidra ma kun ħadd magħluq, l għadda ħadd minn hawnhekk. David għax ġiri joħġu bil-kelbi u hekk għax kien joqtolu xi ħadd. Żgur kien imur xi ħadd. Imma l-bambin rrid li waqgħu weħedhom. Is-sit tal-ħanut tal-merċa li jinsab fil-binja tal-appartamenti qal li sija qabel l-inċident kien fuq il-parapett idaħħal ix-xogħol fil-ħanut. Huwa spjega li jekk kif qabad triqtu lejn id-dar kellu jdawwar lura minħabba li għadd ta' residenti u klijenti ċemplulu biex jarfuh bli ġara. Fuq il-post dlonk waslu għad kbir ta' membri tal-Protezzjoni Ċivili li waqt li kontrollaw is-sitwazzjoni assiguraw li ma kien hemm ħadd maqbud fit-terrapien u bdew bit-tindif taż-żona. Waslu wkoll qatt ta' tekniċi mill-Enemolta li f'temp ta' ftit sigħat sewwew il-ħsarat.